Is-sibt filgħodu l-Bank tad-Dem ħareġ stqarrija fejn intqal li riserva tad-dem niżlet drastikament f'pajjiżna u bekk hemm sejħa urġenti għal dem tat-tip O positive u A positive. Żorna ċ-ċentru tal-Loti tad-Dem fejn iltqajna ma' Caroline Kassar li hija senior staff nurse fih dan il-Bank Nazzjonali tad-Dem. Hija spjegat li jekk in-nies ma jweġbux għal din is-sejħa u ma jagħtux id-dem, ir-riserva tibqa' baxxa u se jkollhom jitħassru operazzjonijiet li kienu ppjanati. Jekk ma jiġux jagħtu id-dem in-nies apart il-gruppi kollha low positive u A positive hemm ir-riskju li jiġu mħassra operazzjonijiet li jkunu ppjanati. Aħna miftuħin kuljum bħal dejjem ankada l-ħadd mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija. Hija ddiet ukoll l-appell tagħha filwaqt li ringrazzjat lill poplu Malti tal-ġenerożità tiegħu hekk kif dejjem iwieġeb għas-sejħa tagħhom. Nħeġġeġ il-pubbliku naf li jisimgħuna minn qalbi ngħidilhom grazzi f'isem il-pazjenti kollha tal-isptarijiet ta' Malta u Għawdex kollha miftuħin ġibu l-ID card ejjew taf inti biex tgħinu lil ħadd ieħor. Xinżorna l-Bank tad-Dem insertajna żewġ donaturi tad-dem, Patrick Sherry u Michelle Portelli, li spjegawlna xi tfisser li tkun donatur. Hekk kif illum int u għada jien. Jiena jisu obbligu tiegħi jiena kull 3 xhur regolarment niġi nagħti id-dem, dament li l-bombin ta' nis-saħħa nibqa' niġi, jiena għax illum ħadd ieħor għandu bżonn u għadha forsi jiena jkollu bżonn. Importanti ħafna li kulħadd jipprova kemm jista' jkun għax il-slogan għada hemmhekk illum mhux inti ma da jista' jkun li kollok kwistjoni fejn tispiċċa il-problema tiegħek u jkollok bżonn id-dem. Kont lift in-nannuwi u lil-nanti xi sentejlu spiċċajt bdejt nagħti minħabba fihom. Tul il-jum tal-ħadd wieħed ikun jista' jagħti d-dem ukoll f'Għawdex mit-8 sas-sija kif ukoll fil-Mellieħa fiż-żona ta' Selmun bis-Sweet il-Family Park fil-Mobile Unit bejn it-8:30 u s-sija. Aktar informazzjoni tista' tinkiseb minn fuq is-sit jew minn fuq il-paġni fuq Facebook u Instagram. Dan filwaqt li wieħed jista' jċempel fuq in-numri 7930 7307 jew 8007 4313 fosthom għas-servizz ta' trasport b'xejn.